Carmelo għabela saħaq li l-gvern huwa fidmir li jserraħ ras kulħadd u jgħid qed jagħmel qabel jidħlu fis-seħħ xi regolamenti ġodda dwar l-imħatri sportivi, jassigura li jtieħdu l-passi meħtieġa ħalli dawk l-aktar vulnerabbli jiġu mħarsa. Il-Partit Laburista qed jitlob li l-gvern jagħti każ l-aspett soċjali u l-problemi li l-lopi ħalli fuq il-familji u individwi. Il-kellim Laburista fakkar kif fis-snin li għaddew, il-gvern l-ewwel kien ħalla l-ħwienet tal-lop jiftħu bl-arażan imbagħad wara snin sħaħ daħħal il-liġijiet. Il-Partit Laburista f'isem il-familji Maltin jistenna tweġiba ċara ta' x'qed jagħmel il-gvern ħalli jnaqqas kemm jista' jkun l-impatt soċjali negattiv tal-lop fuq is-soċjetà Maltija. U dan fid-dawl tal-aħħar żviluppi ġodda f'dan is-settur.